kien ippreparat b'mod spiritwali sabiex jintaqa' Alla. Dan intqal minn Father Blake Camilleri waqt il-funeral ta' Marja Tabone li jingħata l-aħħar tislima l-4:00 Waqt l-ammelija Father Camilleri qal li Mario Tabone kien iħobb ħafna l-kotba u tul ħajtu huwa kiteb il-kapitlu ta' Tbatija kif ukoll kapitlu dwar ir-relazzjoni li kellu ma' Alla. Huwa kompla jgħid li kulħadd għandu jimxi fuq l-eżempju tiegħu għaliex hu ma kienx biss tabib, iżda kien tabib tajjeb kemm tal-ġisem kif ukoll tar-ruħ. Father Blake tenna li l-ħajja saret waħda maġla, allura faċilment ninsew dak il-mart li ma jidirx u niftakru fih meta nattendu funeral. Huwa qal ukoll li t-tabib Tabone għen ħafna nies tul il-karriera tiegħu. Mario Tabone kien bniedem maħbub ħafna u din l-imħabba u r-rispett denet ukoll illum hekk kif il-Knisja kienet mimlija nies saħansitra bin-nies fuq barra tal-Knisja f'Talibraċċ sabiex jagħtuh l-aħħar tislima. Tabone kien attivist fil-Partit Nazzjonalista matul il-perjodu tal-indipendenza. Barra minn hekk fis-snin 90 ħareġ bħala kandidat tal-Partit Nazzjonalista fuq taslima. Aktar tard huwa kien inħatar bħala chairman ta' Heritage Malta fejn wettaq ħidma mill-aktar importanti.